Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat hemm bżonn li l-pajjiż ikun iffukat fuq kif nistgħu nindirizzaw l-isfidi preżenti fit-turiżmu u ninvestu aktar f'dan il-qasam, speċjalment fejn jidħol reklamar. Meta pparteċipa fl-attività tal-Partit Nazzjonalista fil-Qrendi, Agius Muscat fakkar li t-turiżmu huwa storja ta' suċċess li hija mibnija fuq snin twal ta' ħafna xogħol u qal li bħala MHRA qatt ma kienu kontra short lets għaliex hemm domanda iżda insista li f'dan ir-rigward hemm bżonn management tajjeb u mhux kollox jitħallar rieħu. Andrew Agius Muscat xel bozza ħamra fuq il-problema enormi ta' droga f'pajjiżna u traffikar tal-persuni. Dan fil-waqt li saħaq li bħala pajjiż hemm bżonn li ninvestu fl-infrastruttura ta' dranaġġ u l-elettriku. L-iktar ħaġa importanti huwa li konna viżjoni ċara. Ma nistgħux ikunu kollox għal kulħadd. U meta ngħid hekk, ovvjament irdi jsiru għażliet bil-għaqal. Fl-istess attività l-professur Michael Brigulio insista li n-nies iridu pajjiż normali u serħan tal-moħħ u mhux skandli. In-nies iridu għaqal u governanza tajba. In-nies x'iridu? In-nies u nerġa' mmur għall-mistoqsija dwar governanza ma jridu xejn speċjali, nies iridu illi jqumu filgħodu u ma jarawx il-gazzetta mifquha bl-iskandli. Fid-diskors tiegħu Michael Brigulio appella għal konsultazzjoni vera min-naħa ta' min jinsab fit-tmexxija u insista fuq l-importanza li wieħed jagħti każ ta' dawk li sejjaħ il-vuċijiet inviżibbli.